Ftit ta' sigħat ilu preċisament fejn insab jien hawnhekk quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija inħeles mill-arrest Jorgen Fenech. Jorgen Fenech, sit ta' 17 Black madux taħt arrest iżda ser ikun taħt 24 siegħa sorveljanza mill-Pulizija. Jorgen Fenech kien arrestat l-erba' filgħodu minn fuq il-jott tiegħu u nġab hawnhekk preċiżament fejn insabu aħna l-Pulizija kellhom 48 siegħa biex iresquh il-qorti. Dan ma sarx u issa Jorgen Fenech inħeles mill-arrest u qiegħed taħt 24 siegħa sorveljanza mill-Pulizija ta' Malta. Is-sit ta' 17 Black Jorgen Fenech l-erba' filgħodu kien arrestat allegatament b'konnessjoni mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan kif rapporti indikaw li hu kien qed jipprova jitlaq minn Malta bil-baħar. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalu li d-deċiżjoni li nħeles ittieħdet il-ħamis filgħaxija ftit sigħat qabel ma skada terminu ta' 48 siegħa biex Fenech seta' jitressaq quddiem il-qorti. Fil-fatt hu der ħierex mill-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija bejn it-8:09 u d-9 ta' filgħaxija. Madankollu għalkemm mhux se jitressaq il-qorti f'dawn is-sigħat ġie deċiż li Jorgen Fenech jinżamm taħt sorveljanza. Sorsi qrib l-investigaturi konfermaw li bil-lejl bdew tfittxijiet fil-kompless Porto Mazov San Ġiljan. Bl-istess sorsi jgħidu li sa filgħodu Fenech se jerġa' jkun għall-interrogazzjoni. It-tfittxijiet saru fuq il-jott ta' Fenech u fl-appartament tiegħu. U kien arrestat l-erba' kmieni filgħodu għal ħabta tal-5:09 ta' filgħodu meta allegatament kien se jipprova jaħrab minn Malta abbord il-jott tiegħu. Jidher li Jorgen Fenech huwa ssuspettat ewlieni wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, dan wara li qed jingħad li jismu semma minn dak li qed ikun akkużat bħala intermedjarju bejn il-mandat u l-eżekuturi. Il-kumpanija ta' Jorgen Fenech 17 Black ilha fl-aħbarijiet tal-aħħar snin wara li sar magħruf li din il-kumpanija bbażata f'Dubai kienu se jsiru trasferimenti ta' miljuni ta' euro lejn żewġ kumpaniji fil-Panama. Skont dokumenti żvelati mill-Panama Papers, jirriżulta li l-kumpaniji 17 Black u MacBridge allegatament kienu target clients għal kumpaniji ta' Tilgate u Hernville ta' Keach Cambry u Konrad Mizzi rispettivament. Dan ħareġ minn email li Nexia BT batet f'Diċembru tal-2015. Sallum il-ġurnata għadna ma nafux ta' mini il-kumpanija MacBridge. Kien Kutajjar għal Net News minn quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija.